Għal-ġurnata oħra, pajjiżna rreġistra numri baxxi ta' każi pożittivi ta' COVID-19 dan kif fl-aħħar sigħat kellna 6 każi ġodda. Aparti dan, għal 14 jum konsekuttiv ma kien hemm ebda persuna li tilfet ħajjitha kkawżata dan il-virus. Fl-aħħar sigħat fiqu 10 persuni oħra biex issa t-total ta' każi attivi f'pajjiżna niżel taħt il-100, preċiżament 96. 12 minn dawn jinsabu rikoverati fl-isptarijiet u 4 jinsabu fit-taqsima ta' kura intensiva. 48% tal-każi li qed jirreġistra pajjiżna huma tal-varjant tal-Ingilterra, dan fil-waqt li 5 każi kienu tal-varjant tal-Afrika u 27 tal-Brażiljan. Waqt il-bulletin mediku li twassal kull ġimgħa, il-professur Charmaine Gauci spjegat li l-maġġoranza assoluta tal-każi li kellna bejn l-10 u 19 ta' Mejju kienu kollha importati minn barra l-pajjiż u kienu kollha persuni li żviluppaw is-sintomi waqt li kienu f'pajjiżna. Fuq l-imported cases, Iva, inti tara kemm tista' biex inti tipprova tikkontrolla kemm tista' l-każijiet li jkunu ġejjin minn barra u anke l-Unjoni Ewropea wkoll li din jaqblu wkoll f'termini ta' regulation ukoll fejn inti tara li inti pajjiż ikunu qegħdin jipproteġu lil xulxin ukoll minn każijiet li jkollhom. U allura inti issa għandek il-każijiet fejn inti jkollok it-testjar li għandu l-limiti tiegħu però wkoll ħajjejn. Pero għandek ukoll fattur differenti li aħna ma kellniex is-sajf ieħor li issa għandna t-tilqim. F'pajjiżna hawn ftit iktar minn 164,000 persuna li jimlaqma b'mod sħiħ kontra l-virus iżda mill-istatistika provduta mill-awtoritajiet wieħed jinnota li kważi nofs il-persuni ta' bejn 30 u 39 sena għadhom ma ħadux il-vaċċin. Intant minn nhar it-tnejn li ġej ir-restaurants jistgħu jibqgħu miftuħin sa nofs il-lejl se jinfetħu il-pools u l-gyms fost l-oħrajn iżda kien konfermat li d-diskoteki u avvenimenti tal-massa ma jistgħux isiru. Kien konfermat ukoll li d-DJs mhux se jitħallew jaħdmu. Ma rridu l-ebda mod li r-restaurants jinqablu f'diskoteka. Infatti, in-night clubs u d-discos bħalissa huma magħluqin. U DJs ftemna għal xiex fir-restaurants għalissa mhuwiex permess li jkun hemm dan it-tip ħalli aħna nkun nistgħu nilimitaw kemm nistgħu r-riskju li dawn jinqalbu f'diskoteka wkoll. U fit-tiġijiet hemm il-protokolli fejn inti jkollok id-distanza li tkun daqshekk adekwata biex hekk ikun jistgħu wkoll jiġu permessi. U allura hemmhekk il-protokolls qegħdin hemmhekk biex ikun jistgħu jigwidaw. Il-persuni permessi f'daqqa fuq barra se jibqgħu sa massimu ta' 4 filwaqt li fuq ġewwa il-massimu ta' households li jistgħu jiltaqgħu u ta' 4. Intant il-Portugal baqa' l-uniku pajjiż tal-Unjoni Ewropea fuq il-lista l-ħadra tar-Renju Unit. Il-Portugal ilu kważi ġimgħa jilqa' turisti mill-Ingilterra, l-Iskozja u Wales. U mis-7 ta' Ġunju Spanja se tibda tilqa' turisti li tlaqmu għal kontra l-virus minn pajjiżi li mhumiex imsieħba fl-Unjoni Ewropea. Fi żvilupp ieħor importanti, il-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea qablu li mill-ewwel ta' Lulju se jkun qed jiddaħħal il-COVID Pass li jippermetti vjaġġar sigur bejn il-pajjiżi membri.